Fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta ingħatat l-aħħar tislima lid-dulċir Malti Croce Bonaci. Fl-età ta' 61 sena huwa ħalla din id-dinja aktar kmieni din il-ġimgħa wara battalja qalila mal-mard. Bonaci missier ta' tnejn għamel 45 sena fil-qasam tal-catering. Infatti kienu bosta li ddeskrivewh bħala wieħed mill-aqwa dulċiera li qatt kellna f'pajjiżna. Ftit passi l-bot minn wieħed mill-ħwienet tal-ħelu tiegħu, 20 ta' nies inġabru kemm barra u ġewwa l-Knisja biex jiċċelebraw il-ħajja ta' Bonaci. Fl-omelija s-saċerdot iddeskriva lil Croce Bonaci bħala raġel ġentlom u tal-familja. U qal kif ta' kuljum kien imur isellem ix-xbija tal-kurċifiss li tiegħu hu kien iġib l-isem. Talba li kruċ ta' kuljum qabel ma jibda l-ħidma tiegħu kien jidħolaw isellem il-Ġesu sagramentat u jdu lejn il-xbija ta' Ġesu kruċifiss. U jibda l-ġurnata hekk bil-ħarsien hekk lejn din il-xbija żgħira tagħna tal-kruċifiss. Croce Bonaci jiġieħu Herman u Karl Bonaci, żewġ personalitajiet Maltin li t-tnejn selmu l-memorja tagħhom fuq il-midja soċjali. Għal-funeral apparti l-qraba u l-ħbieb attendew ukoll bosta rappreżentanti miż-żewġ naħat tal-Kamra u s-Sindku tal-Belt.